Għax is-soċjetà diki meta tonqos, they're going to praise you, tajd li x'inhi, ġifieri, u meta kont issa ngħidlek imbagħad kif da, meta tixxien ħajajdulek xorta, ġifieri hemm dik il-ħaġa fejn we glorify min jirqaq biss. Hemm dik il-ħaġa fejn qatt ma smajt ħaġa illallu kemm irqaqt kemm sirt pulit, pereżempju, dikka jiena nipprova ma ngħidha qatt għaliex jiena naf x'kont inħoss meta. Inti tibża li meta tajda li ġaħat tista' toħloq ċertu feedback loop negattiv kważi. Eżatt, il-ġelu jiffissa iktar li hu ħafna nisba' hekk. Però istra xaqfla taqta' minn żewġ naħat u għax jien jekk naf nkun tqawwejt u nitlef 10 kilos bħalma ġilli ġara. Però nsaqsik mod ieħor, b'eżempju dak it-trejnja John. U għad nara inti jek tkunx happy li tipo, istra nideri najdlek eħed, per eżempju, tider. Pero mod li, per eżempju, xaħat jajdek, jien anka xaħat kien jajdli, ma xieġralek imrat. Emma dikka ġoħra, dikka ġoħra. Taf li xorta f'moħħi kont noħoda illi kważi rrit namel għar inti. Rrit namel għar? Isni kważi it was intenaf, għaxi ma konx naranijek fil-mera, eating disorder dikina kelli body dysmorphia. Sewa. Li bażikament body dysmorphia hija meta inti tkun pereżempju irqiq ħafna, imma inti ma tibdix tarak b'dak il-mod fil-mera, ma tibdix tħossok b'dak il-mod li jiena jiġini jeans illi jkun ma jkunx żgħir u jiena kont inħossu s-sikkat. Okay. Meta xi ħadd jgħidli kemm inti irqiqa u jien kon nar neħoxna. Ġifieri dik hija body dysmorphia fejn inti għalfejn tiġri nafu, għalfejn tiġri. It's an eating disorder. Ma x'ikun x'inhi ż-żerrija li minna tembedden Lack of confidence, probably. Għax jiena pereżempju jekk dak iż-żmien xi ħadd kien jgħid ġisem għandek ma kontx nemmnu. Alla volja kon nieħu ritratti ġifieri minna li għalien konfidenti, ma dibdaw ma kontx. U hemmhekk fejn tidħol eating disorder li inti qed tipprova iġġib il-komplimenti u xaħat li jisu inti qed tagħmel xi ħaġa tajjeb, ma dibdaw inti tkun taf li m'intix qed tagħmel tajjeb. Qed nifhem sew li speċi jkollok bżonn kważi dieta ta' komplimenti li l-ħin kollu tkun qiegħda fuqha biex tkun ma taqbdek x'anzjetà. Kif? Fis-sens li għax inti qed tgħid ħafna affarijiet u tipprova naqqadhom għax qed tgħid li tmur tieħu r-ritratti biex imbagħad naturalment nimmaġna tellaħhom fuq l-Instagram u tara tuħu l-applaus virtuali. Però minkejja li kont qed tieħu l-applaus virtuali. Ma tafal fejn dak l-applaus virtuali. Sa tispjegali. Biex inti tħossok li dak li qed tagħmel huwa ta' benefiċċju mhux li qed tagħmel ħsara. Li jiena kont qisni rrid il dak li jkun jgħidli prosed biex jien ninsa li qed nagħmel ħażin lil nnifsi. Jiġifieri kont konxa li qed tagħmel ħażin lilek innifsek fuq liema livell. Inti deep down tkun taf la tkun trid toħroġ pereżempju, raġel kien jgħidli hemm noħorġu ma' sħabna ngħidlu le. Darba pereżempju għandi storja biex forsi tifhem naqra iktar ukoll kien il-birthday tiegħi konna morna Istanbul u kien ħariġni f'restorant vera tajjeb, kien vera looking forward il-birthday tiegħi milli blindfold. Tanna ġo restaurant neħli l-blindfold u batnajjat. Ġifieri, batnajjat natlu inti taf li ma nistax nikol dal-ikel, taf li jiena ma nikolx nanbretta. U raġel tiegħi baqa' speċi ċassata, d ma nafx kif baqa' miegħi, ġifieri għax x-xena li għamilt kienet kbira, ma min forsi jibgħat bl-ansjetà jew forsi depression jista' jifhem li ġieli tajt u tagħmel ċertu affarijiet fejn ma tkunx konxju li qed tagħmilhom. Illum il-ġurnata jiddispjaċini li għattom u dispjaċini kemm maħriġt u dispjaċini kemm gdibt, per eżempju, li jom mistaqsini xkilt u ngħidilha rep u mhux vera. U l-lum tant kemm ommi baqgħet bit-trauma li baqgħet saqsini l-lum, jiena isni. Illum thank God I've overcome it, imma l-lum tipo neħel, mhux se temminni, għax miskina tant kemm għaddejta minn trauma kienet tarani. Il-ħsara li taħseb li kont qed tagħmel dak iż-żmien u kont konxa li qed tagħmel kien il-fatt li ma kontx qed tkun soċjevoli. U tlift il-period li huwa ħaġa kbira li tagħmilek mara. Pero tant kemm kont ossessjonata illi f'moħħi kelli illi m'għandix bżonnu. Mela tlaqna?